Il-ħadd filgħodu aktar minn 3000 tifel u tifla inġabru id fit fajntu fiha biex flimkien jiċċelebraw Festa Scouts. Din il-festa rat iktar minn 30 grupp tal-Scouts minn lokalitajiet differenti madwar Malta u Għawdex li tellaw attivitajiet differenti. Festa Scouts mhux biss inkwadrat l-ispirtu tal-moviment tal-Scouts li dejjem jistinka u jinvolvi lil membri f'attivitajiet biex isaħħu l-karattru tagħhom, imma wkoll iċċelebrat il-115 anniversarju minn meta twaqfet l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Scouts. L-organizzatur Sean Bartolo tagħna Toma żgħira ta' dak li jirrappreżenta dan l-avveniment. Illum propju qed niċċelebraw Festa Scouts li attività ssir kultant snin mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Scouts fejn diversi gruppi minn madwar Malta u Għawdex jinġabru hawnhekk ġew għajntu fiha, nikkampjaw ilna hawnhekk mill-ġimgħa u llum ftaħna wkoll għall-pubbliku biex jinaqdu magħna u jesperjenzaw din l-esperjenza u l-avventura tal-Scouts. Ukoll din is-sena qed niċċelebraw 115 years minn meta twaffqet l-assoċjazzjoni, allura din hija edizzjoni speċjali fejn fiha qed niċċelebraw dan il-milestone. One News segwa l-ftuħ qabel jum mimli attivitajiet b'kull scout involut ingħata premju għal parteċipazzjoni. Waqt li kienu għaddejjin b'xi sport jew ostaklu numru ta' tfal tkellmu magħna u qalulna x'se jagħmlu f'din il-ġurnata tant eċitanti għalihom. Jiena ġej mill-Scouts tax-Xajra u jiena il-Scouts xi 3 snin nkunu qegħdin nagħmlu attivitajiet u nibnu xi affarijiet bħal katapult hekk. Għax hawnhekk hemm katapult ħalli nibnuha nibqgħu nibnuha għax dan under construction. Issa ħanagħmlu logħba volleyball, mbagħad probabbli mmorru fl-abseiling. Hawnhekk qed nagħmlu ħafna attivitajiet, ħafna minnhom għamilnihom aħna u hemm min għamilhom l-Scouts oħrajn. Mela llum ħanagħmlu ħafna attivitajiet u ma' ħafna gruppijiet differenti. Qegħdin nagħmlu archery, ziplining, Da Vinci Bridge u fosthom iktar attivitajiet. It-tfal li l-età tagħhom tibda minn 5 snin il fuq bit-bissima fuq fommhom tawna raġuni għaliex iħobbu imorru l-Scouts u xi tfisser għalihom li jagħmlu parti minn grupp bl-iskop ewlieni tagħhom dejjem ikun li jaħdmu bħala tim. Xi tfisser għalik li inti tkun parti minn dan il-grupp tal-Scouts? Jiena għalija tfisser li ngħin u nagħmel ħilti biex nkun lest għal affarijiet li għandi bżonn nagħmel bħal survivor camps hekk. Jiena l-Scouts 3 jew 4 snin u ġieli notu nitalmu bħal knots, ropes, affarijiet hekk. U anke bħal meta jkun ġej xi camping nkunu qegħdin nitalmu kif nibnu tent bħal dawn. Għax niltaqa' mal-ħbieb nitalmu kif nagħmlu ħafna knots u tafet, nieħdu pjaċir. Jiena nagħmel ħilti u ngħin fl-Scouts. Inħobb immur l-Scouts għax nitgħallem ħafna minn xi nies oħra, nista' ngħin, inħobb nagħmlu wkoll attivitajiet li jkun hemm. Scouts nagħmlu ħafna badges flimkien, noqogħdu nilagħbu l-logħob u nieħu gost għax niltaqa' ħafna mal-ħbieb tiegħi.